Konferma mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi li il-Partit Nazzjonalista ser jibqa' kontra id-dħul tad-divorzju f'Malta. Dan minkejja li l-maġġoranza tal-poplu irid li dan id-dritt ċivili jidħol f'pajjiżna. Bħala partit għamel għażla partikolari favur il-familja. U jiena personalment nittama li dik il-pożizzjoni tibqa' dejjem, jiġifieri għażla ċara kategorika favur familja mibnija fuq żwieġ li jkun permanenti. U naħseb dik għandha tibqa' l-mira ewlenija. Lawrence Gonzi mhux biss qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jsostni l-pożizzjoni tiegħu kontra, iżda qal ukoll li huwa gburi tal-pożizzjoni li ħa. Le, ma jiddispjaċini xejn, anzi jiena gburi illi tajt direzzjoni lil Partit Nazzjonalista li mbagħad bħala direzzjoni spjega lil pubbliku. Meta jittieħed il-vot dwar il-liġi tad-divorzju, Lawrence Gonzi għandu qudiemu 3 għażliet: jew li jivvota favur u jirrispetta r-rieda tal-maġġoranza tal-poplu, li jivvota kontra u jmur kontra dak li jridu l-maġġoranza tal-Maltin, jew inkella jastjeni. Sissa Lawrence Gonzi għadu ma qal x'inhi l-intenzjoni tiegħu. Xi ħaġa li tqajmet ukoll minn backbenchers nazzjonalisti li waqt laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista talbu għal gwida ta' kif se jivvota il-mexxej tal-partit tagħhom.